ħidma mill-Gvern. Jien nemmen li l-isbaħ jiem għall-poplu tagħna għadhom irridu jisbħu. Ta' politika lura lejn 2012 li fija fl-10 ta' Diċembru 2012 il-Gvern tilef il-maġġoranza, il-bidu tas-sena 2013 kien iddominat minn kampanja elettorali. Fis-7 ta' Jannar il-partiti politiċi varaw il-kampanja elettorali tagħhom f'dik li kienet l-itwal kampanja elettorali f'dawn l-aħħar snin. Kampanja twila li ħadet il-partiti politiċi għall-elezzjoni ġenerali. Matul din il-kampanja elettorali, il-Partit Laburista għażel it-tema Malta tagħna l-koll, kampanja li rnexxira taqqat lil poplu Malti. Fid-9 ta' Marzu 2013 il-poplu Malti Wawċi kien mistenni li joħroġ jivvota, fejn dakinhar ġie mmarkat l-ikbar turnout ta' votanti. Fl-10 ta' Marzu ftit tal-ħin wara l-10 ta' filgħodu bdew ħerġin l-ewwel indikazzjonijiet li l-Partit Laburista kien rebaħ l-elezzjoni ġenerali 2013. Rebħa ta' partit li rnexxielu jaqqat lil poplu Malti. Il-Partit Laburista kien kiseb il-maġġoranza b'distak ta' 36,000 vot, xhieda li l-poplu Malti rid bidla fit-tmexxija tal-pajjiż. L-elezzjoni ġenerali ntrebħet mill-Partit Laburista blajta Malta tagħna l-koll. L-għada 2-11 ta' Marzu, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħal ġurament ta' Prim Ministru. Mill-Palazz tal-President il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mal-familja tiegħu mexa sa Kastilja, fejn daħal għall-ewwel darba bħala Prim Ministru fil-Berġa ta' Kastilja. Mit-tieqa tal-uffiċċju tiegħu f'Kastilja huwa sellem lil folla ta' nies. Hemmhekk ġie mmarkat il-qofol tal-moviment li nbena fil-Partit Laburista u l-bidu l-ġdid. Ftit tal-jiem wara l-Prim Ministru Joseph Muscat ħatar il-Gabinett b'14 il-Ministru u 8 segretarji parlamentari. Uħud minnhom b'esperjenza vasta fil-politika u oħrajn li huma uxuħ ġodda fil-Parlament, iżda b'esperjenza kbira fil-qasam tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista wara t-telfa tal-elezzjoni ġenerali inbidel il-kap tal-Partit Nazzjonalista, bil-kap il-ġdid ikun Simon Busuttil. Għall-ewwel darba l-Partit Nazzjonalista leġġew ukoll żewġ viċi kapijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista. Beppe Feneka Dami jkun il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista għall-ħidma tal-Partit u Mario De Marco viċi kap għall-ħidma tal-Parlament. F'Lulju li għadha l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista u deputat nazzjonalista Lorenz Gonzi irreżenja mill-Parlament biex warrab għal kollox mix-xena politika. Ma kinux biss timbri pożittivi li mmarkaw is-sena 2013 iżda anki dawk negattivi. Fis-sena 2013 spikka l-każ tal-korruzzjoni fix-xiri taż-żejt meqjus bħala l-ikbar skandlu f'pajjiżna. Waqt li kienet għaddejja l-kampanja l-elezzjoni ġenerali feġ dan il-każ ta' korruzzjoni taż-żejt li minħabba fekk il-poplu Malti Wawċi kienet iħallas dola kontijiet tad-dawl u l-ilma. Spikkat ukoll l-investigazzjoni li saret lill-eks Ministru Austin Gatt mill-Korp tal-Pulizija fid-29 ta' Jannar. Ħanagħmel statement biss. Mela, Kummissarju tal-Pulizija talabni nagħmel statement in konnessjoni mal-investigazzjoni li qegħdin jagħmlu fin konnessjoni mal-Commissions imħallsa, tajtu l-statement. Ovvjament s-saqija ta' għek. Minix fil-liberta l-intikom l-statement għal-issa li ovvjament ninkella nintralċa l-investigazzjoni tal-siru mal-Pulizija, pero mal-Pulizija għedu li nkun nista' nippubblika l-statement, m'għandix problemi ta' xejn. Inti kont taf dwar l-investigazzjoni li saru fil-passat dwar il-persuni indikati? Statement ieħor illi nagħmel għax inkella nintralċa l-investigazzjoni li qed issir mill-Kummissarju tal-Pulizija. Tista' martidilna il-perjodu. Ma nista' ngħid xejn, ma nista' ngħid assolutament xejn. Għax inkella nintralċa, nerġa' nirrepeti, inkella nintralċa l-investigazzjonijiet. Jiena m'għandi ebda problema biex tippubblika l-statement li tajt malli il-Kummissarju tal-Pulizija jgħid li nista' nippubblika. L-investigazzjonijiet huma ma nista' ngħid xejn, saqsu l-Kummissarju fuq l-investigazzjonijiet. Madankollu fix-xhieda quddiem il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra l-affarijiet jidhru differenti. Fix-xhieda li taf f'Diċembru li għadda l-aġent George Farrugia qal li kien ta' donazzjoni ta' 2,000 euro lill-Austin Gatt, filwaqt li kien jagħti wkoll rigal lill-uffiċjali tal-Ena Malta. Dan il-każ li sewa lil poplu Malti billi ħallas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, l-investigazzjonijiet marbuta ma' dan il-każ se jkomplu għaddejjin matul din is-sena.
bil-pulizija mistennija tibda tinvestiga dak li qed joħroġ mill-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Sena li fuq kollox rad bidla drastika fid-direzzjoni ta' Malta, bidla li tant kienet meħtieġa, bidla li ġabdittat il-frott tagħha u li 50 xhur oħra se twassal biex jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma.